Il-Ministeru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali nieda simpożju bit-tema l-Villaġġ Malti. Dan bilan li jqajjem kuxjenza dwar il-protezzjoni tal-valuri kulturali f'dawn l-ispazji, is-simpożju għandu wkoll lan li nifhmu aħjar il-formazzjoni u l-karatteristiċi tal-ibliet u tal-irħula tagħna. Il-Ministru Owen Bonnici spjega li grazzi għal din l-inizjattiva qed niksbu aktar għarfien dwar il-valuri kulturali misjuba f'dawn il-lokalitajiet. Ir-raħal tipiku Malti l-karatteristiċi tiegħu huwa suġġett topiku ħafna. Fil-fatt meta tiftaħ il-gazzetti, spiss issib ittri ta' nies li jgħidu sma. Il-Gvern irid jagħmel iktar biex jippreserva u jirrispetta il-karattru tipiku tal-irħula Maltin. U allura dan is-simpożjum huwa topiku, huwa simpożjum importanti għalina bħala Gvern għaliex ħajġbor flimkien 8 akkademiċi ewlenin illi ħajpreżentaw riċerka u papers tagħhom dwar il-karatteristiċi ta' dak li jiffurmaw l-irħula tagħna. Numru ta' riċerkaturi, storiċi u akkademiċi ġew mistiedna biex jagħtu kontribut f'dan is-simpożju permezz ta' studji preparati dwar dan is-suġġett. Barra minn hekk l-istudji mresqa se jiġu pubblikati bl-Ingliż biex aktar nies ikollhom aċċess għalihom. Dan is-simpożju se jittella nhar is-Sibt 20 Ottubru fil-Mużew Arkeoloġiku Nazzjonali fil-Belt Valletta, filwaqt li dan hu raba' wieħed organizzat minn Wirt iż-Zejtun li ilhom jorganizzaw simpożji bienali mill-2012.